Jekk mhux illum meta. Din kienet il-mistoqsija li ddominat il-konferenza organizzata s-sibt filgħodu fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tad-Dijabete. Dan is-seminar iffoka fuq diversi problemi li iltaqa' magħhom in-nies li jbatu minn din il-kondizzjoni, inkluż il-problema kbira tan-nuqqas ta' tagħmir bżonjuż għal Continuous Glucose Monitoring System li jżomm lil persuni informati bil-livell tat-zokkor tagħhom. Dan it-tagħmir huwa importanti ħafna għax il-persuna li jgħix bid-diabete ikun jista' ikollu kontroll 24 hours 7 ijiem fil-ġimgħa u jkun jaf il-livell ta' zokkor kull ħin tal-ġurnata. Allura jekk dan se jkun jaf il-livelli ta' zokkor x'inhuma b'mod spiss, se jkun jista' jitratta l-kondizzjoni tiegħu ferm aħjar milli jieħu il-handbrake normali fejn jieħu t-zokkor xi 4-5 darbiet kuljum. Ir-rati ta' persuni bid-dijabete qegħdin jkomplu jiżdiedu kemm globalment kif ukoll fuq livell lokali. Dan hekk kif 10% tal-popolazzjoni Maltija tbati minn din il-kundizzjoni. Huwa stimat li r-rata se tkompli tiżdied fis-snin li ġejjin. Hija importanti ħafna li l-kuri ġodda li jiġu żviluppati jkunu available għal kull min għandu bżonnhom. Ovvjament għandha spiża, wieħed jifhimha, imma Malta ma ħsibx għandna naqgħu lura minn pajjiżi oħra, ġifier għandna bħal pajjiżi oħra ndaħlu ċertu kuri li jkunu aċċessibbli għal min għandu bżonnhom. Bħalissa f'Malta huwa stmat li hawn 31,700 persuna li għandhom id-dijabete u li huma fuq il-karta s-safra. Aktar minn 30,000 minnhom huma type 2 li minnhom aktar minn 4,500 jieħdu l-kura permezz tal-insulina u ftit aktar minn 1,600 huma type 1.